L-Aġenzija Żgħażagħ ħabbret skema ġdida bl-isem ta' Youth-Led Innovation li se tibda minn Ottubru li ġej u li hija miftuħa għaż-żgħażagħ ta' bejn 18 u l-25 sena. Din l-iskema se tippermetti li żgħażagħ jinvolvu ruhom fil-qasam tar-riċerka billi jiżviluppaw l-innovazzjoni tagħhom f'idejat inizjali jew għal kwalunkwe parti mill-proċess tal-proġetti tagħhom. Dan se jsir fuq proġetti li jwasslu għal żvilupp sostenibbli fosthom is-saħħa, it-tibdil fil-klima u s-settur tal-avjazzjoni. Id-dettalji tħabbru għad konferenza l-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kit Azzoparditanti li saq dwar l-importanza li skemi bħal dawn iservu ir-rwol fundamentali fl-iżvilupp taż-żgħażagħ billi jgħinuhom jiksbu l-esperjenza fil-qasam tar-riċerka kif ukoll fl-iżvilupp tagħhom. Min-naħa tagħha l-kap żguttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Towma qalet li din l-iskema qed toffri spazju ieħor għaż-żgħażagħ biex joħorġu b'idejat u jsiru l-innovaturi tal-lum u ta' għada.